naħseb xogħol MCSD u l-Ġimgħa kien dejjem tisħaqu li jkun hemm pjan. Għandna meta nitkellmu fuq pjan, il-pjan ifisser li jkun hemm viżjoni mhux naraw Malta kif inhi illum, kif se tkun għadha, kif se tkun Malta minn hawn u 10 snin 15-il sena oħra. Il-laqgħa kienet waħda pożittiva fejn naħseb l-imsieħba kollha konna qed naqblu li hemm ħtieġa ta' pjan holistiku mhux biss għall-infrastruttura imma wessaw iktar biex Malta nkunu nafu fejn qegħdin. Bħala ġewwa Union aħna għandna il-proposti tagħna, l-aktar proposti li huma l-qalbna hija l-introduzzjoni tal-LIV li amministrazzjoni preċedenti kienet ħadet ftit ta' snin ilu u għandna wkoll il-proposta ta' ħlas ugwali għal ħaddiema li jagħmlu l-istess xogħol, anke jekk dawn ikunu ħaddiema ta' kuntrattur li jkunu qed jagħtu servizz lill-kumpanija anke fil-privat. Eżatt kif għamel il-gvern aħna qed ngħidu li din għandha titwessa'. Ġifieri dawk huma żewġ proposti li huma l-qalbna. Barra minn hekk għandna wkoll il-proposta tal-ħdud fejn aħna qed nitolbu li l-ħdud għandu jitħallas il-ħlas kif jitħallas kull settur ieħor, ġifieri bid-doppja u ma bosta proposti oħra fejn titjib ta' pensjonijiet, titjib ta' servizzi soċjali, intejbu l-level għaxin tal-ħaddiema li jkollna iktar ħin għal ħaddiema tagħna. Ġifieri dawk huma kollha niġġa ta' proposti biex nagħmlu l-ħajja tal-ħaddiema aħjar bħalma dejjem kienet ġewwa Union hija proattiva anke fejn jieħdlu kwistjonijiet ta' transgender, anke fejn jieħdlu kwistjonijiet ta' integrazzjoni, ġifieri aħna kollox il-pakkett li aħna proponejna naħseb li huwa pakkett li jista' jagħmel ħajja tal-ħaddiem iktar faċli.